The Manor hi residenza semi-indipendenti maħsuba għal żgħażagħ li jkunu qed jagħmlu tranzizzjoni biex jgħixu fil-komunità wara li joħorġu mid-djar ta' tfal. Il-Fondazzjoni Sebħ qalet li l-proġett għandu lan li joffri aktar stabilità u appoġġ lil dawn iż-żgħażagħ waqt li jkunu qed jistudjaw jew jibdew jaħdmu. Qed nilqgħu żgħażagħ li jitilqu minn ġo djar ta' tfal biex ikollhom l-istess opportunitajiet bħal tfal oħrajn wara li jgħalqu 18-il sena għal min irid ikompli jistudja, forsi joħroġ jaħdem u jfaddal biex ikunu jistgħu jixtru l-proprjetà u biex ikollhom ħajja kif xieraq meta qed jibdew il-ħajja adulta tagħhom. Il-binja ġiet adattata biex toffri spazji komuni u studios individwali għal bżonnijiet tar-residenti. L-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi irringrazzja lis-sorjiet tal-Ursolini li għaddew l-immaniġġar ta' din il-proprjetà lill-Fondazzjoni Sebħ. Dan turina anki kemm għall-Knisja kull persuna hija għażiża li aħna nippruvaw nagħmlu ħelitna biex ngħinu lil kulħadd ħalli jsib triqtu fil-ħajja u l-min ikollu diffikultajiet iktar u iktar isib hawnhekk għajnuna. Il-Ministru tal-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li proġetti bħal dawn jgħinu biex iż-żgħażagħ ikollhom aktar opportunitajiet biex jilħqu l-miri tagħhom. Waħda mir-residenti ta' The Manor qalet li kieku sena ilu xi ħadd qalilha biex ikollha tama fil-futur tagħha ma kinitx temnu. Immissa b'din id-dar l-affarijiet bdew jinbidlu u qed isservi ta' post ta' appoġġ għaliha u r-residenti l-oħra.